Nsellem l-semmija kolla ta' Radio RTK jew Manotri FM u nerġaw niltaqgħu illum għal programm ieħor Kemm Inhobb. Il-programm illi dejjem magħna jkollna l-mistiedna jew il-mistieden speċjali fejn fih niskopru passjonijiet differenti u affarijiet differenti li wieħed jieħu pjaċir jagħmel fil-ħin liberu tiegħu jew waqt il-ħin tiegħu tax-xogħol. U dan huwa appuntu l-aħħar programm ta' din l-iskeda biex ngħidu hekk illum 27 ta' Diċembru fil-fatti qegħdin noqorbu wkoll għall-aħħar tas-sena din is-sena 2018 waslet ukoll fit-tmiema. Illum miegħi għandi lil Rosalind. Rosalind hija il-Sanctuary Manager tal-AAA jew inkella Abandoned Animals Association. L-ewwel net, Rosalind, nixtieq nirringrazzjak ħafna talli għajt l-istedina tiegħi biex tkun magħna f'dan il-programm illum u żgur li meta jiena xtaqt nagħmel nitretta programm fuq il-xi ħadd li għandu passjoni kif jieħu ħsieb il-klip abbandunati, żgur li l-ewwel persuna ġiet nif'moħħi kienet inti. L-ewwel net anke minħabba li għandi ħbib tiegħi hekk li jagħtu ħafna għajnuna lill-AAA u wkoll naf id-dedikazzjoni kbira li tagħmel inti ma' din l-assoċjazzjoni. Rosalind, nixtieq illi nsaqsik biex nibdew biex nsaqsik. Kemm kellek żmien u kif bdejtek din il-xewqa li ddur b'daw l-annimali, b'daw il-klieb proprju abbandunati? Jiena trobbija tiegħi kienet trobbija fejn l-annimali għalmuni jinħobhom. Ġifieri ommi għandi minn Lover konna nittimgħu wilqta tisma' ommi, min jaf kemm il-darba ġbar aħna minn bur marrat, min jaf kemm il-darba ġbarna klieb minn bur marrat u nippruvaw insibulhom dar. Ara t-trobbija tiegħi u l-imħabba lejn l-annimali minn dejjem kienet ġofija. Bdejt ngħin ġewwa s-santwarju meta kelli 20 sena, kelli l-Christmas holidays, ma tantx kellix sena għamel kont għandni kif biddilt il-ġob u ddeċidejt li mmur volontira. Ovvjament, l-idea kont naf li min is-sensib xi palazz, kont naf li min is-sensib xi kollox sabiħ għax fl-aħħar mill-aħħar huma klieb abbandonati, però iktar li rajt daħal ġo qalbi u realizzajt kemm dawn l-annimali qegħdin veru jiġu abbandonati, kemm veru din jiġu maħqura u kemm hemm bżonn għajnuna. U minn hemmhekk beda jxol volontar tiegħi ġewwa s-santwarju. Ġifieri il-mamma tiegħek kienet tħobb l-annimali, inti wkoll kellkom nimmaġina xi annimali jew xi kelb jew tnej id-dar u x'hekk. Jew kellek kellkom klieb id-dar hekk jew le? Kellna kelba, però nista' ngħid li kienet iktar ta' ommi, il-kuka, ġifieri imħabba kbira kellha lejha, però kien tħobb il-kulħadd nanti kellha l-annimali u kellha l-tatis u l-klieb. Hija xi ħaġa li titwieled biha, però li tħobb l-annimali hija xi ħaġa wkoll li għalmuk. U dik hija xi ħaġa fejn għandna bżonn naħdmu bħala poplu biex nitgħallmu ħobhom l-annimali. L-annimali mhumiex speċi bot minna huma jiexu maħna u jek insirna fuqhom nirrealizzaw xi ġmiel fihom. Ħafna. Allura, is-santwarju naf li inti tqatta l-ġranet tiegħek hemmhekk minn filgħodu sa filgħaxija. Xi jsir eżattament f'dawn is-santwarji l-ġurnata tiegħek hekk fiex tikkonsisti? Aħna ġewwa s-santwarju għandna 80 kelb. 80 kelb il-popolazzjoni tagħhom dejjem tinbidel. Bħala mhon dejjem l-istess sana, ġaqshekk jisa s-santwarju tagħna. Però ġifieri jekk neħħom jgħu 10 jiena mill-ewwel ħandaħħal 10. Ġifieri x-xogħol huwa kontinwu. Ġifieri nibdew minn filgħodu, naħslu l-kmamar, naħslu l-bowls, nittimgħu, nieħduhom għand il-vet, niġbru klip mit-toroq, inwieġbu l-mobile, inwieġbu l-emails, nabdejtjaw fuq Facebook. Xol illi u apparti minn hekk aħna li qegħdin ġewwa s-santwarju aħna lil annimali inħobbuhom, jiġifieri aħna imbagħtu magħhom dawn l-annimali. Dawk il-ġmiel ta' klieb kollha jiġu fuqek, kollha jridu l-imħabba u inti tihom l-imħabba. Huwa veru xi ħaġa li tagħmilha għax veru ti tkun tħobbhom. Ġifieri jkun hemm momenti ovvjament fejn daw ħajjiġu biex jitfiżdu, fejn forsi xi minn daqqiet il-ħin kollu. Ġieli tkun biex jew ġieli ssib kelb fuq darek, jiġifieri tant kemm ikun iridu nimħabba. Però aħna l-klip tagħna ma ħalluhomx magħhom inġa l-kamar tagħhom. Jiena l-klip inħall waqt li qegħdin bil-lejl bil-forsi du nsakrhom xi l-kamar tagħhom. Però waqt li qegħdin hemm hekk, jiġifieri ma narax għal xi xalklip għandna nsakrhom, dawn il-klip m'għamlu xejn ħażin ma mhumiex priġunieri u jiġru magħna, ġifieri ma s-santwarju kollha għandhom il-libertà kollha.
Ek min dejjem zammejtu s-santwarju u ek ħanib għanżommu. Allura, inti għettajli li hemm madwar 80 kelb f'dan is-santwarju, ġifiri unafu li dan ukoll mhuwiex l-unika wieħed għaw Malta, ġifiri għandna ħafna iktar. Meta intkom jiġu daw il-klieb? Allura, per eżempju, jkollkom tirċivu xi email jew xi telefonata li raw xi kelb jiġġerra barra jew per eżempju iċemplilkom xi ħadd għax forsi ma jkunx għadu jista' jibqa' jħuħsib il-kelb, kif jispiċċaw għandkom dawn il-klieb? Ara, xi ħaġa li għandhom komuni l-klieb tagħna ġewwa s-santwarju huma li kollha ġew abbandonati. Issa ġieli eżempju jċempluna l-owners tagħhom stett u jiddeċidu li ma jridhomx iktar, allura ngħidilhom jekk għandi spazju jew jista' jġibuhom. Ġili kunu direttament mit-torro u jċemplu l-na qabel. Ġili kunu ġabru għom mit-torro, jiprifaw jħom jgħu ma jirnex l-om, xun jgħu indahlu għom aħna. Ġifiri, pero kolla ġew abbandonati, kolla ma jridu għom xun, kolla neħew għom il-familja taħħom jgħu ramew għom fitri jisom xie xkola zibel. Ovvjament, ninsab ċerta li meta jidħol kelb illi da kien f'atmosfera tad-dar mbagħad għada sapruħu f'santwarju ma' klieb oħra billi jorqod ġo gaġġa, forsi mhux qiegħed ġo d-dar. Kif tkun il-reaction tagħhom? Hemm min forsi jħossu aħjar jew ġeneralment iħossuhom għar? Eżatti, jiddependi minn fejn kun ġej. L-ewwel nies aħna l-klieb tagħna mhumiex ġol-gaġġeġ. Aħna fil-fatt għadna kif qed nibnu santwarju u ħaġa li għadna attenti għaliha u li l-ebda kelb mill-ewwel ġranta li ħajidħol sal-aħħar ġranta li ħajjex hemmhekk ħajkun ġo gaġġa dejjem ġol-kmamar. Thankful ġa santwarju li għandna din id-dream li kellna saret realtà. Il-klieb mhumiex ta' sekkejx, mhumiex ġol-gaġġeġ, kollha ġol-kmamar. Issa rigward il-mistoqsija tiegħek jiddependi minn fejn ikunu ġew. Issa nagħtu mod ikun kelb. Illi mietet sidu, eżempju mietet l-anzjana sidu jew l-anzjan u li tant kien iħobbu u spiċċa ġas santwarju, dak għali ħiwa, ħajkun xokk kbira u ġieli anki laqas ridu jieklu, laqas ridu jixorbu. Dak miskin spiċċa abbandunat mhux tort tal-owner tiegħu, xi eżempju tal-owner tiegħu mietet biż-żmien. Però il-maġġoranza mhumiex hekk, jiġifieri jiena eżempju ġieli ħadd klieb direttament minn nies u nirrealizza li l-mument li talaq sidhom dawn il-klieb ħadu rruħ. Moħi ngħid flim ambjent kienu dawn il-klieb. Jew inkella li ħadu rruħ il-moment li telqu minn sidhom x'kienet jagħmlu sidhom, m'għandix provi, però ir-reazzjoni tal-kelb nara. Jitlu klieb ukoll jkunu indifferenti jishom huma fejn qegħdin, tant kemm qalgħu mill-ħajja sa għexu fuq il-bejt, għexu ġo bitħa, illi s-santwarju fejn kien qabel. U għall-istess, jitlu klieb oħrajn li ġew direttament mit-toro illi huma li għandhom soda taħthom u li għandhom ikel. U ħafna ħjar minn barra. Skont minn xiex għaddew. Skont. Il-povri annimali. Daw l-annimali li jispiċċaw hemmhekk, issa għandkom naf li kontu il-Marsa qabel u xek. U issa għandkom premises daqsxejn aħjar b'Rżabbuġa. Għandkom l-spazju hemmhekk u għandhom fejn jiġru l-klieb u xek. Ġifieri bħala spazju mortu aħjar. Esatti. Min kif kontu qabel? Era, aħna ħajkonna santwarju state of art. Ġifieri mhux qed ngħid dan biftaħin, però ħajkun santwarju veru kif suppost bla isolation, bil-kwarantina, bil-paper room, bl-elderly room, ħajkun santwarju kif suppost, però għadna din nibnuħ, ġifieri. Il-fluss li trid biex taqal construction hija xi ħaġa li laqas biskelli idea tagħha. Mixin l-emmek li nistanejtu li meta ħan ispiċċaw dan is-santwarju il-klieb ħajkollhom post kif jixraq ilhom u għedin naħsbu wkoll li kif ħajkun mibni l-adoption rate għax il-klieb tagħna ħajkunu din jidru kollha ħadd iżdied. Però le, sissa għadna ma wasalniex dak il-punt, sissa qas dawlu ilma ma tagħna, ġifieri il-compliance ma ġibniex. Imma xi darba imma fid-direzzjoni biex ikona dan is-santwarju mixjina. Tajjeb. U nfakkarkom illi dan il-programm huwa programm live illi tistgħu iċemplulna u taqsmu l-esperjenzi tagħkom magħna fuq in-numru 21246714 jew 21246715. Jew inkella fuq tistgħu tibatulna SMS 506-12-103. U wara li namlu daqsxejn din il-waqfa qasira ser inkomplu niskopru iktar anka dwar min jieħu ħsiebhom il-veterinarji kif jiġu adottati, eċċetera.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped. Wait for me to come home. Emmek l-għażla ta' Rosalind fil-fatti il-programm ftaħniħ b-kanzunetta veru sabiħa ta' Xona fejn illi jinti għatli illi meta kont smajt din id-diska kienet veru verament daħlit l-ek f'qalbek u xek. Iżgurdi kienem protesta biex ikunaw iktar drittijiet għall-annimali kienet ta' dakif faqat l-istorja ta' Star il-kelba l-ġid sparra ta' ġomoħħa u sida difina ħajja. U kont mort għal dil-protesta u kont smajt għal din it-tifla Xona Vassallot kanta din id-diska eżattament fuq l-abbandun niftakar daħle ġo qalbi u għaddin ismaħħa sissa fil-fatt. U tajjeb illi ikolna anka it-tfal illi ikunu konxi tal infatti li xtaqt niftħu ukoll Rosalind hija din. Naf li intkom ġo l-santwarju tistgħu taddottaw ovvjament jista' jiġi familja jew persuna biex taddotta kelb. Issa,
Kif tagħmlu u bli ma sistemi timxu meta jiġi xi ħadd biex jadotta kelb? Jista' jiġi xi ħadd jgħidlek isma' jiena rrid wieħed German Shepherd jew jiena rrid poodle jew jiena kif tagħmlu intkom biex tkunu ċerti li l-klieb li għandkom fis-santwarju lil min se jiġu adottati se jkunu qegħdin tajjeb? Mela aħna l-adoptions niftħu kull nhar ta' sibt u kull nhar ta' ħadd. Matul il-ġimgħa niftħu biss against an appointment. Għax sfortunatament m'għandniex il-volontira biex niħandilgħu l-adoptions ukoll. Issa aħna il-familji jiġu s-santwarju u nibdew inkellmuhom. Min-naħa tagħna rridu nkunu ċerti li dawn il-familji jafu x'hemm se jagħmlu billi jġibu kelb ġo ħajjithom. Eżempju aħna ġieli ġew familji u jgħidulna bla problemi bla mistija ta' xejn illi l-kelb irridu għal fuq il-bejt jew għal fuq ġebitha. U aħna rridu infemuhom li mhux tal-li ma ħnissentuhom, tal-li ngħidulhom tmorru imkien tixtru minn imkien tadottaw minn imkien. Il-kelb irid jinżamm membru fil-familja. Jekk inti ħaġġib kelb biex titfgħu fuq il-bejt iġġibux. L-unika ħaġa li tkun qed tagħmel u li tirrovina l-ħajja ta' dak il-kelb u d-dejja il-neighbors, għax dan il-kelb l-unika ħaġa li ħaqgħod jagħmel ħajqgħod jibki. Ovvjament jekk huma familji tajbin jafu xejn se jagħmlu jridu jżommuh bħala membri tal-familja nurhom l-annimali. Aħna l-klieb tagħna huma kollha for adoption itmen il-kelb li huma u wkoll nippruvaw nissuġġerixxu ċertu klieb dik il-familja. Issa eżempju jekk familja bit-tfal żgħar, l-ewwel irridu nirrealizzahom il-familja li it-tfal qegħdin jifhmu li dan mhuwiex toj. Jekk kollox ikun sewwa minaħa tagħna rridu nruhom l-iktar klieb illi huma l-iktar friendly għax it-tfal xorta kalamita u ħajfittaw xi naqra. Jekk eżempju hija forsi mara anzjana li dik bil-Fourth Street ikolla kelb żgħar, inkella kif ħajkollha mit-tiset ja German Shepherd. U bagħad eżempju jiġuk familji oħra jgħidulhom aħna nħobbu ħafna nħobb camping, ħafna hiking. Allora dawk ovvjament ridu kelb iktar aktiv, dejjem skont it-tip tal-familja tagħhom. Ġifieri intkom tagħmlulhom speċi ta' interview biex ngħidu hekk. Do you follow up ġifieri jekk ġi xi ħadd u rajt għadda minn dal-interview biex ngħidulu hekk u intkom tajtuh il-kelb. Tiffollowjaw mbagħad x'iex sar minn dal-kelb? Dażgur, aħna nagħmlu sewwi surprise home check sal kull kelb biex inkunu ċerti ovvjament li waqt mhux intervju ta' ġan aħna nitkellmu magħhom inkunu qegħdin ġifieri more friendly check, just inkunu ċerti li tnejn qegħdin kemm aħna u kemm huma qegħdin nifhmu x'inhu li żomm ma ġol ħajja tiegħek. Aħna nagħmlu sewwi surprise home checks u nagħmluhom biex ovvjament mhux xi ħadd jgħidilna jiha nżommu ġewwa miegħek u mbagħad itellgħu fuq il-bejt u jiexa l-kelb fuq il-bejt ħajtu kollha. U apparti minn hekk biex nuri li aħna we are strict in our homings. Inti jekk ħadd tieħu kelb mis-santwarju jew ħadd żommu tajjeb jew inkella tieħu xejn. U anzi mhux tal-hekk tal-nitlobhom biex ma jmorru imkien iktar u jaddottaw biss jekk iriduhom u jekk iridu jħobbuhom. Rajt xi differenza pereżempju matul iż-żminijiet, pereżempju qabel, inti kemm ilek hemmhekk issa? Naħseb din ħad tkun il-15-il sena tiegħi. Mela tajjeb. Mela f'dawn il-15-il sena. Rajt xi kambjamenti, rajt illi in-nies jishom talmu iktar kif jihdu ħsiebhom il-klieb jew inkella ma tantx isek rajt differenza. Aw iktar awareness, speċjalment bis-saħħa ta' Facebook li hija tul li aħna nużawha wkoll, aw iktar awareness u aw iktar rabja għal nies li qegħdin jaħru għal nies li qegħdin jabbandunaw. Però jiena nista' ngħidlek li il-mobile tas-santwarju il-mobile kollu mhix hawn ma jqafx familji li jridu jadottaw il-klieb tagħhom. Anki issa ċerta illi f'Jannar u f'Ifrar ħajjibdew iċemplulna għal Christmas presents ta' papis li xtraw. Jiġifieri meta tara tgħid imma għaw din l-awareness kollha kif għadek kelb ittieħ Christmas present. Però I am sure illi forsi inqas naqra minn 15-il sena ilu, però abbandun enormi għaw u għaw il-moħrijaw ukoll. Hija ħasra li nisma' dawn l-affarijiet verament għaliex kuxjenza għaw ħafna l-iskejjel hemm ħafna edukazzjoni wkoll, però kif qed tgħid inti sfortunatament forsi tifel qiegħed jitgħallem xi ħaġa mill-iskola mbagħad mar id-dar u ra xi ħaġa differenti. Pereżempju jiena qed niftakar darba għax kont trid nemmen jiġifieri. Persuna ta' ċertu integrità letteralment dana qegħdin banna nitkellmu insomma fuq il-klieb u hekk da' ilu da' xejn u dan jemmen illi l-klieb kultant żmien għandhom bżonn isu ta'
li għalaw xeba jew xi ħaġa. Ma jalaħiex hux. Jiena laqsrit nemmen jiġifieri u tant beda jgħidha b'mod, tant beda jgħidha b'mod u dan mhuwiex l-unika persuna li jaħseb illi ifhem inti biex tgħallem trid issawwa jew tagħmel tuża l-vjolenza. Sfortunatament dawn l-affarijiet jekk ma jaħdmux mal-bnedmin, mhux jaħdmu mal-klib. Ġifieri t-tfal tiegħu jekk xi ħadd mobdieħx ma jfissirx illi ser. Naf illi taraw ħafna intkom, taraw ġifieri minn kien abbandonat, minn ġi. Sfortunatament naħseb ukoll ikolkom ġieli traqdu xi klieb u x'hekk meta jiġu. X'ikun l-estrem illi ikolkom traqdu kelb? Eżempju, aħna l-ewwel nies we are an oakley shelter, ġifri aħna l-annimali inraqduhom biss jekk there is no other way out. Issa nagħtu mod għadu kif daħal kelb mit-triq u għandu għal daqta karozza, għandu l-ispina miksura. Jew inkella għaddiet karozza minn fuq u għafġitlu tliet saqajn, dan mhu ħajkollu mandux ħajja mandux futura. Jew inkella eżempju jidħol kelb skeletru tinduna li dan mhux ġas ġu għandu, tagħmel blood test u tara li għandu eżempju kidney failure, m'hemmx ċans li ħajjex. Ovvjament affarijiet hekk fejn m'hemmx tama, l-unika ħaġa li tista' ttieħ ittieħi release mitbatija u ma tista' tagħmel xejn iktar. Hija xi ħaġa li aħna bħala AAA mhux tal-li xejdulu nibqgħu magħhom sal-aħħar moment, jiġifieri mhux ġas timorru għant-il-vet naraw illi nibqgħu magħhom sal-aħħar moment, hija xi ħaġa biex intuhom l-aħħar imħabba, l-aħħar rispett lejhom. Però thankfully ftit li xejn jiġifieri mill-residenti tagħna tas-santwarju tiġri għax aħna ġifieri nżommuhom tajjeb, però minn klieb mit-toroq ijwa ġifieri jitlu ħafna minn taħt il-karozzi. Il-klieb qegħdin jintrimgħu fit-toroq il-maġranza tagħhom ilaqtuha daqa ta' karozza. Ġifieri qed tgħid min pereżempju jkollu kelb u ħallih jiġri fit-triq u mbagħad ovvjament da illum il-ġurnata il-karozzi żdiedu ħafna allura ċ-chances illi wieħed jispiċċa. Fit-toroq jaqla daqa ta' karozza u f'dak il-każ allura ma jkunx hemm alternattiva oħra ħlif li. U skont fejn, eżempju dan jekk jaqla daqa ta' karozza u jikser sieq, hija ħaġa tagħmilu l-ġips, tagħmilu pin, però jekk kisirlu daru, kisillu ir-ribs kollha impossibbli. U ma jkollux skop ta' ħajja u biex joqgħod ibati laqgħa street. U ngħaddu issa għall-aħbarijiet, il-bulettin ta' ħbarijiet. Ho, ho. RTK 103 FM. Christmas. Wahdi Alon itri Wahdi Alloni Al-qasbat il-xejjer Marriq Il-ksir Wahdi Smajtien fil-bord Il-qalba Li-donna Reġit miħej Ris għalija bil-mota l-ħdejja jietaw biex l-ura f-ħdanek jien. Forzija waħdi jina bħajt, erġajt, inħaddan dawk il-vers li jina bħalbi t-bejt. Jekk lilek kien għal-ġenb nagħti, jekk fija inti ntemm. Waħdi smajt jien fil-bord Li donna reġet miħej
isqalleja bil-mod tal-ħdejja jietaw biex lura f'danek jien. Poezija waqti nabqaj erġajt inħaddan dawk il-versi li jinabqal bit-bej. Poezija li jien min jien jek lilek jien għal-ġebna din jek fija intintem. Poezija waqti nabqaj erġajt inħaddan dawk il-versi li jinabqal bit-bej. Poezija li jien min jien jek lilek jien għal-ġebna din jek fija intintem. Poezija, poezija, poezija. Sammy Bartolo, poezija. Għaliex din l-għażla, Rosalind? Hija diska sabiħa ħafna, però hija diska li toġobni ħafna għax ommi tħobba ħafna. U fil-fatt l-ewwel darba li semmatili kienet ommi u baqa' ġo qalbi. Sabiħa mens. Infatti kif qed tgħid tajjeb inti, Malta għandna ħafna u ħafna diski sbieħ. Illi forsi ma nisimgħuhomx daqshekk ta' spiss. Irċivejna SMS mingħand sinjura fejn qaltilna saqsitna ikolkom bżonn ta' piti u xugamani għad-dogs home jekk iva. Kif nagħmlu biex nadduhomlkom jew intuhomlkom? U fejn? Aħna twapet ma nużawx għax twapet u saqqiet u ma farid balki u aħna meta niġu biex narmu ma aħna nħallsu biex jarmulna ż-żibel. Allura ma sorx naċċettaw affarijiet qal, però xugamani ħwejjeġ żina l-ożor u hekk bil-qalb kollha u għandna bżonnhom ħafna xi nraqdur klib fuqhom. U jġibuhom fi xi niridu ġewwa s-santwarju tagħna fi triq ħalfar Birżebbuġa. Tajjeb, mela minn ikollu xugamani li huma tajbin biex jitpoġġew għal taħt il-klip, ovvjament mhumiex xugamani ġodda, imma intkom toħduhom. L-assoċjazzjoni tagħkom bħal-oħrajn simili ovvjament jiddependu ħafna mill-xogħol volontarju. Xi jista' wieħed jagħmel biex jagħti daqqatit biex jgħin biex jagħmel il-ħajja ta' dawn il-kreaturi naqra aħjar? Aħna miftuħin dejjem għal-volontarjat, importanti li l-volontira jrid ikollhom il-fuq minn 16-il sena, għax biex iddaħħal il-minorenni lażem jrid ikollok liċenzja speċjali illi aħna m'għandniex. Jiġifieri meta jridu jistgħu jiġu jibgħatulna naqrabel jew iċemplu biex inkunna fihom u very welcome. Ix-xogħol mhuwiex nadif, jiġifieri x-xogħol qed ma 80 kelb naħslu nittimgħu endless ix-xogħol. Eżempju hemm min joħod li klipant il-vett, ħafna ħafna xogħla. Ġifieri jekk jiġi xi ħadd dan ħaj jiġi u inti tgħidlu x'jista' jagħmel. Irid ikun ippreparat li ovvjament da ħajnadda fil-ħmieġ tagħhom, jista' jkun illi forsi joħroġu mdawra. Aħna ma nifukawx daqshekk fuq dog walking, l-ewwel nies il-klib tagħna jiġru ma' kull imkien, ġifieri meta ġurnata kollha jiġru. U apparti minn hekk il-volontarjat li għandna bżonn mhuwiex dog walking, huwa iktar nitlu ġewwa magħhom u nagħmlu dak ix-xogħol kollu li għandu bżonn isira. Tajjeb, tajjeb. Meta per eżempju il-servizz tal-veterinarji f'daw l-assoċjazzjonijiet huwa fuq bażi volontarja jew inkella huwa b'flus u hekk. Aħna hemm il-ċem hemm charity oħra, il-Happy Post Clinic, illi tgħinna ħafna fuq veterinary services, fuq neutering, anki fuq x-rays u affarijiet hekk, hija charity tajba immens u tajnuna kbira għalina, però eżempju l-affarijiet l-oħra aħna rridu nagħmluhom, eżempju bħalissa waqt il-festi irdu marru għand vettijiet privati, fil-weekends għand vettijiet privati. Il-kontijiet ta' il-vettijiet kollha bejtu jħortuna discount u kollha jġibulna ħafna rispett, però għal kollox irridu nħallsu. Ġifieri u naħseb jiena bħalissa għandna l-construction ta' sanctuary li għaddejja li qed
taħħudinna ħafna ħafna flus para wara l-construction ta' sanctuary l-iktar bills kbar li għanna u ma tal-veterinary services. Ġifiri jitilaw ammonti konsiderevoli. Eluf, ta' eluf fil-sena. Pero, inti il-klip il-forsi t-toħod għamante, kelp imtajjer, kelp marizza. Aħna nafu ta' ġifiri betu iħor ċertu għaffariet namlu għam aħna li jkunu standard procedures, pero dawn il-maġġoranza ta' bib tal-annimali. U per eżempju, għajja najdu sibtu kelp, jew ġi xi ħadd kelp, per eżempju, għax ma jistax jibqajżhom muħabba xi raġuni. Intkom daw kollha tridu tagħmluhom check-up jew lem hemmx għalfejn? Skont il-kelb kif jgħid. Mela aħna l-ewwel nisar jekk il-kelb daħal mit-torro, jiena l-ewwel ħaġa li ħanagħmel huwa niskenjah għax jista' jkun li l-kelb huwa mitluf mhux abbandunat. Ġieli wkoll dawn il-klip jkunu ma jkollhomx ċippa u xorta nitfa'ħom fuq Facebook ngħid biex nagħti ċ-ċans jinqala' sidu. Il-maġranza ma jinqala s-sidu, ġifieri il-maġranza ikunu abbandonaġi ġew mormijina. Jekk iġibu l-sidu, m'għandix bżonn infittex lek soner jew nagħmel appeals. Issa skont kif jidher il-kelb, jekk il-kelb jidher li huwa rajt, jiena missa noqgħod nieħu kull kelb għand il-vet, però kull kelb eventwalment irid imur għand il-vet biex issirlu iċ-ċippa, il-vaksin u neutering. Dawn huma bil-liġi huma affarijiet li nagħmlu fihom, jiġifieri se taw ma kinux bil-liġi xorta ħanagħmluhom, però aħna l-klib tas-santwarju bil-fors bil-liġi li ħorġu iċ-ċippjati. U msewwina. U t-tiswija hija tajba wkoll, is-tiswija ġifieri għalkemm apparti li tgħin f'ċertu behavior, seżempju kelb ġi ħampja l-ex ajk jew inkella ma jispotjax, kelba ma tiġix inħidar flin fis-sena u ġifieri huma wkoll health wise, ma jmordux blutri, ma jmordux b'sidirhom. Eżattament bħalma dinna mordu aħna n-nies. Dawn jekk issewwihom dan iċ-ċertu tip ta' mark tefetaw umru. Ġili, per eżempju, niftakar darba kont rajt stampa, kontu sibtu ilu da, litter ta' puppies, kolla ġifiri, ħafna puppies, kienu kolla barra, ġili, sibu ek, per eżempju, daw il-puppies, jinnafx, sitta, seba, pal dawk li għandhom bżonn, ovvjament, speċjalment, jekk l-om ma tinstabx, pal dawk. Ridu ħafna attenzjoni, u xek? Iżgur, jekk ikunu, se post il-papis jinfirdu minnhom għomhom ta' 8 ġimgħat, issa aħna qatt ma nsibuhom ta' 8 ġimgħat meta jarmuhom barra ġifieri ġeneralment jarmuhom ġo kaxex. U min jaf kemm insibuhom ikunu qegħdin kważi qegħdin imutu. Il-maġġoranza jirnexxina ngħixuhom, però il-papis huma delikati ħafna bħal babies. Iva, papis. Il-ħin kollu għanna, il-ħin kollu jiġu mormin. Naħseb jiena m'hemmx xi age ta' kelb li jarmu xjuħ, jarmu medium age, jarmu puppies, jarmu ta' twelid, kollox jintrema. Għall-abbandun kollox hawn vittma. Hija inkredibbli, ġifieri dil-ħaġa u tajjeb illi qegħdin ukoll nitkellmu fuq dawn l-affarijiet propju f'dan il-programm meta qegħdin ngħixu suppost fi żmien li qegħdin inkunu iktar konxi minn daw l-affarijiet imma sfortunatament għadna nisimgħu b'ħafna u ħafna moħrija. Jiena fil-fatt għalhekk nabdejti għall-Facebook page tal-AAA kważi kuljum Association for Abandoned Animals għax dawn l-affarijiet jekk ma tarhomx bir-ritratti u bil-videos nieħdu aħna bil-kemm jemnuna imma litters ta' litters fuq papis jintremew. Issa du żmien il-miliet. Fil-Christmas Day ġew mormin żewġ ti klib minn sidhom ġewwa s-santwarju. Fi Christmas Day, ġifieri til-familja sfortunatament għamet tgħid jiena, dan il-miliet ħammur narmi ż-żewġ ti klib tiegħi. Dini r-realtà, dini r-realtà, ż-żewġ ti klib il-ġmiel li huma fil-Christmas Day ġew mormin. Però mbagħad fil-Christmas Day ukoll ġiet familja kienet perfetta, kienet għadha tibki t-telfa tal-kelb tagħhom u għadha taw kelb minn għandna. Ġifieri għal-ħażina u t-tajjeb. Imma. Ekku, le, hija xi ħaġa veru. Ħasra u xek, għax kelb inti hija xi ħaġa ħajja ma tistax tarmih, ma tistax ħalli ngħidu kif qed tajt inti mmut is-sit jew forsi bniedem marat jew m'hemmx mezz li jista' jagħmel ħaġa oħra, imma u din li semmejt inti wkoll illi ma nagħtux klieb bħala rigal. Illa għaliex kelb mhuwiex rigal, ġifieri fis-sens lil min ħatatih, irrid ikun jaf jieħu ħsiebu. Jiena xi ħaġa oħra li nixtieq ngħid, pereżempju jiena għandi tfal illum il-ġurnata kibru, però meta konna nġibu pet, konna ngħid ara, jiena da l-esta li nieħu ħsiebu jien mhux billi sentih l-tfal, għax jekk sentih it-tfal naf
100% li jien irrid nieħu ħsiebu. U peress li nħobb ħafna l-annimali, kien ukoll nafnik daw il-pets, il-bunnies. U dejjem spiċċajt nieħu ħsiebu jien għalkemm pruvajt nrawwem fihom ċertu da, però anka tfal, it-tfal ma jafux jieħdu ħsieb, tista' derrihom, imma skont xeta għandhom ukoll. X'taħseb fuq din hekk li nrawmu lil l-tfal, per eżempju, biex kif jieħdu ħsieb l-annimali u hekk. Kelb ma ġibux għatfall, ġibu għal-familja kolla. U għatfall trid tallimhom ukoll illi il-klieb għandhom id-dinjeta tagħhom ma tistax tmur taqbad magħhom, ma tistax tmur id-dawwar fihom il-ħin kollu, jekk jrabu hija korrajt, ma tistax tmur toqgħod tifittom il-ħin kollu, u għalhekk imbagħad ġieli xi tfal ċertu jingidmu u dejjem jeħel il-kelb. Ma it-tfal titturjhom il-boundaries, dak għandu d-dinjeta tiegħu ma tistax tiffittaħ l-ħin kollu, mhuwiex it-toj tiegħek, dak huwa membru tal-familja wkoll. Eżatt, jiġifieri jekk inti tiddejjaq minn joqgħod jaqbad miegħek il-ħin kollu jew ma tkunx indimud ħa ngħidu hekk għal ċertu affarijiet, l-istess ħaġa huwa l-kelb mhux hekk. U wara din il-waqfa li se nagħmlu issa mbagħad se nkomplu nitkellmu iktar ukoll fuq adozzjoni u volontarjat f'dawn is-santwarji. Taħt fil-xitta smewit blu il-maħt il-kriza rib biex li l-issi ħarist fil-font għajnejk u jien bissint sakin intlift fil-ġbar u erġajt fint jien għan il-fuq inħares lejn nishti Kemm inħobb flimkien illum ma' Rosalind qegħdin nitkellmu dwar il-kura u l-imħabba li jingħataw dawn l-annimali abbandunati il-klieb partikolarment fis-santwarju tal-AAA, l-Abandoned Animals Association. Rosalind, naf illi immu vjajtu dan l-aħħar u mortu b'Rzabuġa. X'tgħidilna fuq dan is-santwarju l-ġdid?
Mela, aħna konna ġin ġewa santwarju il-Marsa, kien santwarju f'qir, pero kienet jaħdem, ġifiri xorta konna neħħomja u xorta konna ndaħlu, mbagħad kien ħajġi żviluppat mill-privat u tlifniha. Thankfully, inha tajna b'kirja post ġewwa Birżebbuġa illi inbena fi żmien l-Ingliżi u kien radio station. U naħseb jiena minn żmien l-Ingliżi sa issa ma sarlu l-ebda maintenance, jiġifieri dan il-post sibniħ. Totalment waqfa, kellna imkisser kważi, kellna nibdlu soqfa, namlu tiling, kmamar tal-banju, inqabdu id-dranaġġ, irdu nġibu d-dawlu l-ilma. Ix-xogħol li kien li fih għadu huwa enormi. Bħalissa l-construction hija very expensive. U allura il-prezzijiet li qegħdin insibu huma enormi. Eżempju biex biddilna il-katusi dan u qabbadna ma tal-gvern id-dranaġġ xi dan xi ħaġa basic qed nitkellem dranaġġ 8,500. Dawn huma l-prezzijiet. Biex biddilna saqaf għax qalgħu meta kien vojt daħlu ġifieri u kien hemm kisser komplew kisruh u qalgħu l-ħadit kollu hekk, qalgħu travu tal-ħadit u kważi ġar fuq is-saqaf biex għamilna dan is-saqaf 3,000 euro. Il-prezzijiet huma enormi. Fenomenali, veru, ġifieri issa jew forsi jiena ma kontx nifhem fil-construction, però veru ma kontx naf għal xi ġdieħla u x'ammont ta' flus trid. Qegħdin nibnuh issa jiena sena u tliet xhur nibnuh, ilna fis-sanctuary aħna li mmuvjajna bil-klib erba' xhur u ma kull ammont ta' donation li għandna immexxu u nagħmlu xi ħaġa. Issa eżempju qegħdin nagħmlu t-tiling, il-qudiem ħanagħmlu l-art għax l-art mija tajba ħofor wieħed għadha. U xi darba forsi nibnuh. Qed jinbena mid-donazzjonijiet u qed jinbena wkoll mid-donazzjonijiet minn kartu kumpaniji, però n-nies thankfully tawna. Il-kumpaniji insomma. Però meta ħanagħmlu l-open day, ġifieri nista' ngħidlhom ħarsu lejh, thanks to you. Il-klib kellhom għandhom dan is-santwarju. Importanti ħafna li jekk hemm xi ħadd li ħobb il-klib u forsi anka ma jistax minħabba forsi ċertu restrizzjonijiet irabbi kelpu, allura anka li jiġi hemmhekk qatt taf titħin magħhom jaf illi qatt taf titħin imbagħad se jmur lura d-dar mhux ser ikollu dik ir-rabta. Eżatt, kollox xejn, kull volontarjat jgħin, kull donazzjoni tgħin u m'hemm żgħu tkun donazzjoni kbira anki SMS donation, anki sponsorship ta' kelb ta' 30 euro fis-sena. Kollox xejn, kollox. Li xtaqt insaqsik ukoll il-klieb allura meta jiġi kelb hemmhekk li kien ġo dar or whatever. Kif jintegra mal-oħrajn? Jew per eżempju jibża, jew morġorokna lih, jew ikun dominanti din il-mix, kif tiġri? Aħna il-klip mal-li jitlu f-sanctuary ma daħluhomx mal-main population, l-ewwel impoġuhom fil-kwarantina, ħalli u hemmhekk fil-kwarantina inżommuhom madwar jumejn biex ineħħulhom il-brijat u l-ħniex li jkollhom għax il-maġranza tal-klip ikollhom il-parassiti. U aħna fil-main population tas-santwarju il-klib tagħna huma parasite free. Allura sakemm naraw li huwa healthy u neħin il-parasitu ħajbqa' waħdu ġewwa l-kwarantina. U mbagħad nimmuvjah fil-main population però ma niftaħlux mhux xaqdu u madbu f'nofs 80 kelb. Ġifieri poi ġieħ ġol kamra tiegħu, nħallu ħfitet hemmhekk, eżempju ftit ġranet, niftaħlu naqra ġo korrutur. Mbagħad niftaħlu ġifieri biex jidħol mal-main population huwa proċess. U il-proċess jimxi skont il-kelb. Jekk il-kelb huwa kelb li jumdorja mal-klib u jkun iħobb il-klib. Huwa proċess ta' ftit ġranet. Jekk huwa kelb li x'darba kien fis-sut u qatt mara klieb oħra, għalih ħajkun proċess li huwa aktar ibes. Però aħna kif għadlek l-ewwel, il-klieb aħna ma rridx nara gadgets u ma rridx nara kmamar magħluqin. Jiena dawk il-klieb qed inżommhom jisom ġew familja u hekk fil fatt nikkonsidrahom il-familja tagħna wkoll. U naf ukoll li għandek volontira regolari li tista' tgħid dejjem jagħtu daqqa tit, eċetera. U koll għandkom xi charity shop u x'hekk? Sewwa, mela aħna għandna charity shop u ġewwa u fiċ-charity shop aħna immexxuh bil-volontarjat biss. In-nies il-population it-tina l-affarijiet li m'għandhom żonnhom iktar u aħna nerġgħu nbeħħuhom. U mill-fluss li nagħmlu dan charity shop imorru kollha għall-annimali. Li hemm tajjeb fiċ-charity shop u li aħna m'aħniex qegħdin nixtru stock, allura l-fluss kollha ħajmorru għal-klip, ovvjament, minn barra il-kera ta' xop il-nifsu. Ekku. Però, emmek huwa post tajjeb, għandhom mod inti tixtieq tgħin.
Pero ma tixtieqx tgħid tkun imdawwar bl-annimali jew inkella ma tiflaxx għal dak ix-xogħlibes, tista' tmur tagħmel f'stanar ġewwa charity shop. Infatti ġieli nidħol f'dawn iċ-charity shops u nsib pereżempju xi żewġ anzjani qed jieħdu ksibu fis-sens ma jkunux jifilħu jrakbu l-klieb jew hekk imma mbagħad ikunu jistgħu jagħtu daqqatit u bej meta wieħed. U ovvjament l-affarijiet li nagħtaw lilkom wieħed importanti li jkunu affarijiet li huma tajbin biex jinbiegħu biex nibgħu. Eżatti, dak u fiva dejjem hekk ngħidu, iġibulni x'imbarazz, l-imbarazz nagħhuha. Aħna l-affarijiet nissortjawhom u l-affarijiet tajbin biss jistgħu jinbiegħu, jiġifieri jekk inti ħaġibilna libsa imqatta dik mhux sembeħħuha, ktieb bla pages mhux sembeħħuha, jiġifieri dawk iġibuhom li. Charity shop, tiena jfakruni, meta kull meta nkun nagħmel xi play, meta jkollna bżonn xi props, pereżempju xi affarijiet li rridu nużaw għal dik il-play partikolari, immorru ġo charity shop għax ġieli ssib affarijiet illi kważi kważi għax tkun tista' ssibhom jekk tmur tixtri propju dak l-oġġett. U pereżempju plas li jkunu ovvjament ħafna irħas u xejn għax intkom li tagħmlu prezz biex wieħed jgħin u mux it-not retail outlet. Kun hemm affarijiet sbieħ, eżempju, jiena nħobb naqra ġieli ngħaddi charity shop u ġifieri b'10 euros nixxija xar kodba u jkunu kollha kodba sbieħ u miktuba min-nies popolari. Anki ħwejjeġ eżempju ġieli bil-50 cents, bil-1 euro, bit-2 euros. It is a bargain u jkun hemm affarijiet sbieħ. Ekko, ekko. Mela, konnet najdu wkoll fuq il-kuxjenza tal-poplu Malti fejn jidħlu it-trobija tal-klipe. Rosalind, inti li issa ormaj ilek 15-il sena f'dan il-qasam. Imqabbla ma' pajjiżi oħra. Naħseb illi najdu ma' pajjiżi oħra Ewropej sewwa, għax ovvjament hemm pajjiżi li l-annimali mhumiex propjament din fuq livell kif suppost. Imma qabla ma' pajjiżi oħra ġol Ewropa ngħidu hekk. Hawn biżejjed kuxjenza u Malta fuq pereżempju daw is-santwarji u kif wieħed għandu jħuseb u x'volontarjat jagħmel wieħed, nimmaġina li jkollok inti kontakt ma' xi santwarji oħrajn u xejn. Jien għandi ħafna fil-fatt kontekst ma' santwarji u organizations Ġermaniżi. Fil-fatt is-santwarji tagħna ta' Birżebbuġa meta ġejna biex niddiżinjawh mal-perit, ippruvajna kemm jista' jkun nikkupjaw santwarju Ġermaniż għax għedna issa għandna ċans li ħanibdew santwarju miġġiet u nagħmluh ħajb kif suppost. Jekk tqabbel ma' ċertu pajjiżi Ewropej tan-Nord, eżempju bħal Ġermanja, Finland, Sweden u hekk, sfortunatament we don't compare them. Għandhom ħafna iktar koxjenza lejn l-annimali, iħobbuhom ħafna u jirrispettawhom ħafna iktar. Bħala pajjiżi oħrajn Mediterranji bħal Spanja, Greċja, l-Italja, Malta, aħna ħafna inqas minnhom, però ma jekk tħares lejn pajjiżi li mhumiex Ewropej, eżempju lejn iċ-Ċina, sfortunatament għadhom iħarsu lejn kelb u jarawh li huwa ikla. Però dan huwa dan meta inti qed titkellem fuq dasek xi ħaġa ġenerali, tittara l-mentalità tal-pajjiż biex inti tikrek eżempju pajjiż paċ-Ċina li tgħidhom kelb huwa membru fil-familja mhuwiex ikel hija xi ħaġa jibsa. Ħa ngħidu kif inhi Rosalind ukoll. Per eżempju, il-fenek għaw Malta. Eżatt. Għaw min iżommu bħala pet, però nafu illi għaw ħafna nies fil-fatt huwa wieħed mid-dishes tradizzjonali tagħna. Eżattament. Jien ftit ilu kelli koppja Ingliżi, jiġifieri darti għaj għattilhom insomma x'inhuma l-iklit tradizzjonali u x'kien semmejtilhom il-fenek. Insomma, rridu xi jemmnu qed tifhem, ġifieri u l-qas biss daħlilhom f'moħħhom li jistgħu jikluh, ġifieri għax għalihom. Jifieri ifhem din, però eħe aħna kelb laqas qatma daħlet ilna f'moħħna li huwa annimal li tista' jittiekel. Eżatti, thankfully, però sfortunatament għandna l-mentalità wkoll illi kelb tista' tabbandunaha u tista' tabbandunah bla kuxjenza mhux għal kulħadd hawn min iħobbhom ta' veru hawn min jagħmel ħafna għalihom, però qiegħda ġol kultura tagħna tal nabbandunawhom il-klieb, ġifieri jiena ġieli ġew is-santwarju u ma wituni l-kelb qegħdin jitqu, kelb tagħhom, pet tagħhom li ilu għandu 10 snin, qegħdin jitqu. U li kieku ma nkunx qed nirrappreżenta s-santwarju, inkellimhom ħafna mod ieħor, imma ngħid ma qegħdin tarmu lil dan il-kelb li ilu 10 snin magħkom. U il-mument li din tarmu qegħdin titqu, hija xi ħaġa li ma nistax nifhimha.
ġifiri, u jekk tara x'abbandunaw, tgħid fil-kultura tagħna hawn l-abbanduna. Ġifiri u għall-kelb hija trawma kbira. Hija trawma kbira u l-unika vittma fl-abbandun huwa l-kelb. Il-familja li ramietu ħatterġa' tmur ġodar tagħha taħt l-istess saqaf tiekol mal-partner tagħha. Il-kelb jgħat ħajtu nbidlitlu minnu malada. Ekku. U dejjem għall-ebda raġuni, ġifieri, għax kieku tisma' xi kultant nieqaf insaqsi x'huma r-raġuni għax neħejt il-kelb għax kemm ikunu banali. Eżempju, għandi boyfriend ġdid u wisu mhux qed jħobiċir bil-kelb. Il-kelb kien qablek jekk inti għandek il-boyfriend ġdid illi mhux ferħan bil-kelb tiegħek, itlaq il-boyfriend mhuwiex tajjeb għal miegħek inti ġi għandek membru fil-familja. Jew inkella għal xi saqsihom għal xi neħu, qasbiss ikollhom raġuni għal xi neħu, jiġifieri ġej shrug their shoulders għax laqas biss jafu għal xi neħu hekk. Change of lifestyle. Imma hix jiġifieri qed tilab bil-ħajja ta' dan il-kelb li inti ġibt stess ġodarek u settar mih bla ebda raġuni. Ikun hemm ċertu raġunijiet li huma veru ftit li m'għandhom no other way out, semmi darba ġi raġel li kien single person jgħixu u żewġ tikklib tiegħu, sfortunatament marat u jrid jitla' l-Ingilterra għall-kimo. F'dawk it-tliet xhur, apparti li ma jafx sejġri wara, f'dawk it-tliet xhur li jgħat l-Ingilterra mandu lil ħadd minn iżommhom, ġifieri każ bħal dak tgħid. Ekku. There is no way there out. X'qas għandu membri tal-familja minn ħajżommhom, jew inkella eżempju xi anzjani li jmutu jew hekk, ġifieri hemm veru ftit, però 99% mhumiex. 99% qed tgħid li jkunu raġunijiet bla bażi biex ngħidu hekk. Bla bażi. Illi aħna ovvjament irridu importantissima l-itfal tagħna, l-ħabib tagħna indaħlu din il-kultura u ħaġa oħra li xtaqt li naqbdu daqsxej fuqha wkoll. Rosalind, mela, ejja ngħidu all right, intkom taraw il-klip abbandunati, pero kelb id-dar, kelb id-dar, kif għandu idealment ikun miżmum, anka biex ma jsirx jirkep lil-sidu, ġifieri tifhimni inti hawn min forsi ma tantx ikun jaf ixu jrabbi kelb. Xi tgħidli għax di importanti hawn min jitlef il-kontroll tal-kelb u jgħidlek telha fuq rasi, ġifieri ma nafx qabad nagħmel. X'i jistgħu qed jagħmel biex jitgħallem kif irabbi kelb? Eżatt. Ara, dan iż-żmien qawwi trainers aw professional trainers illi talmu u studjaw, ġifieri biex jekk inti qed tiffejlja kif qed tgħallem il-kelb tiegħek, jistgħu jgħinuk. Ovvjament it is against the payment. Però jekk inti ma tassalx biex tgħallem il-kelb, huma ħajdulek x'inti tagħmel ħażin u jistgħu jgħinuk. Mill-ewwel ġurnata li ddaħħal il-kelb ġodarek tibda talmu fejn jagħmel pipi u koko, dak huwa xi ħaġa importanti ħafna. Titarraf li inti għandek ċertu sagrifiċċju u l-kelb jrid it-training, titoħorġu kull jum għax inkella l-kelb ħajkollu ċertu enerġija, ħajkollu ċertu saħħa li titaħlijielu, speċjalment jekk iġib breed kbira. Però ma nemminx ħafna li kelb jirkbek u dawn l-affarijiet ħobbu u kelb itik imħabtu, però iwa trid talmu mill-ewwel ġurnata u jekk għandu ċertu boundaries, titallimhomlu mill-ewwel. Eżempju jekk inti ma nafx għandek das-sufan li ma tridux jitla, għalmu mill-ewwel li ma tridux jitla fuq dak is-sofan, però tagħmilux id-dar kollha out of boundaries, ma sirx murem, kellha ġibux mill-ewwel. Eżempju, illum għadni kif ikħom jgħid kelb u qalt li fuq il-bejt ma tistax ittellgħu għax dan il-kelb ikħom jgħid minn għandna qed jitlaqla fuq iċ-ċinta fuq il-bejt. Issa ġifieri, allura tittalmu mill-ewwel ġurnata li dak il-post ħajkun out of boundaries għax inkella ħajba jitlaqla fuq iċ-ċinta tal-bejt. Però ibda għalmu u ibda ħobbu u ma jkollokx problemi u jekk inti qed tiffejlja naqra ġib il-professional trainer. Ekku, ġifieri għaw fejn xi ħadd li jrid daħal kelb attwalment jista' jitgħallem li għaliex hawn ħafna nies li ħobbu. Bħala ħinijiet fis-sens kemm taħseb illi għandek tqattaħin ma' kelb jew għax illum il-ġurnata tista' tgħid ħafna huma n-nies apparti ovvjament il-pensjonanti illi jaħdmu. U qed ngħidu ġeneralment tkun mit-tminja sal-ħamsa jew sas-sitta. Kemm u għal-maximum li kelb jista' jqattaħin waħdu u jekk ħajkun waħdu. Dana, trid forsi tħallilu xi affarijiet biex jgħidha sakemm inti m'intix qiegħda d-dar? Importanti li mill-ewwel ġurnata inti tibda talmu illi inti taħdem. Dan iż-żmien kulħadd jaħdem. Jiġifieri ma nistgħux nogħdu nistennew illi ħajkun hawn il-klip illi ħajkollhom kumpanija l-ħin kollu u ma nsi veru ftit li għandhom kumpanija l-ħin kollu għax li jrid ikun ta' xi anzjan jew
kulħat jaħdem, tittalmu mill-ewwel. U jekk u l-kelb qed jibki ħafna meta titlaqu hekk għawx stammillu. Ġifieri once again jitlu l-professional trainer sa anki forsi calming colors sakemm jidra u mbagħad wara tiġi rutina għalih. Hemm però mbagħad l-importanti li meta tmur id-dar il-kelb qiegħed membru fil-familja, ġifieri jekk inti joqgħod ħdejk il-ħin kollu bħalma huma tfal, ġifieri ma bżonn tgħid jiena dak il-parentetikalu sija sija miegħu biss. Just ħallih miegħek. U Għalli, parti mill-familja. Eżatt, u jkun bizzejja tal-kelb. U per eżempju fuq l-ikel, naf li ġili għajdulek per eżempju taf inti aħna jkun hemm xi kelb u l-klieb għandhom ħaġa jisam dejjem bil-ġuħ. U tkun qed tiekol, u tkun qed tiekol xi ħaġa u jiġu hekk ħarsulek b'dawk lajnejn tal-ħnina u inti tkun tixtieq tihom biċ-ċemm imbagħad issib ħafna min jgħidlek le għax dak per eżempju dry food inti ħjiena jew hekk. Kemm importanti li per eżempju mhux naraw kelb u għax naraw ħares lejna qbdu ntuħ minn dak li qed niklu aħna. U għajdejali li l-kelb iżommu fuq li kelb tijaw, pero mhuwiex dnub jekk xi darba ittieħ xi biċċa, għaw ċertu klieb għandhom tendenza li jeħxinu, allura titqgħod attenta iktar aktar qabel ma tieħi kelb minn tiegħek, jew qabel ma tieħ anke trid tal-kelb xi tal-klieb stess. Jiena ħanejlek, il-vettijiet jgħidulek żommu fuq li kelb tijaw, huwa ideali iva, però Missa ta' għad-dinja billi xi darba rajtu il-kelb. Però mbagħad tittalmu wkoll li l-kelb ma jidrex li kull darba li titjikol irtiġi jkun miegħek. Għax inkella tiġi issue l-kelb irid jikol jew inkella saħallik tiekol. U naħseb il-kelb dina hija veru li jisu m'għandux xeba dejjem iritek jew x'in jintela jieqaf. Il-klieb ġo natura tagħhom li huma żaqqin. Fil-fatt il-klieb jistgħu jibgħatu mill-obeżità ħafna għax ġifieri ufkul bride da ġifieri, però hawn iktar breeds li għandhom iktar jeħxu eżempju il-pugs, il-bulldogs, dawk imsiken jiklu xi ħaġa u jeħxinhom mill-ewwel. Ġifieri iva, però Iwa, l-klip huma naqra huma. Fuq il-kompetizzjonijiet, jagħmlu kompetizzjonijiet għall-isbaħ papi, per eżempju, għall-isbaħ kelb, eċetera. X'taħseb hekk fuq għadili li telgħu mal-competitions taqbel magħha jew. Dawk huma l-breeding show sewek. Jiena minn naħa tiegħi meta nara dan l-abbandun kollu kemm hawn klip available li tista' sselvalhom ħajjithom, jiġifieri ngħid għal xiex għandek tixxi għal xiex għandek timurthom fuq dawk il-flus. Meta għaw daqżgħu klip li tista' tgħinhom. Però jekk minn naħa tal-familja deċidew li jridu dik il-breed, importanti li jekk għall-inqas għad ixxi dik il-breed żomma għal ħajjita, għax eżempju aħna fis-santwarju tagħna tgħid kemm jarmuna klip li huma pure breeds, jiġifieri kellna l-English Bulldogs, German Shepherds, Chihuahuas, Pugs, naħseb kull breed li hawn rajnija fis-sanctuary, għall-inqas jekk xrajt kelb żommu għal ħajtu. Tarmiħ għax l-abbandun fl-aħħar mill-aħħar kelb li xtrajtu, kelb li adottajtu huwa xorta kelb. Ġifieri u xkollha jispiċċaw jintremaw jekk jispiċċaw f'dejjem mhux tajbin. Allura, Rosalind, jekk per eżempju intkom daħlilkom pug jew daħlilkom kelb ta' pure breed, iġibu fuq il-website jew tippreferu li ħalli dak li jkun ma jiġix għax biex jadotta dak il-kelb partikolari, kif taħdmu? Tagħmlu differenza bej per eżempju xi ħadd ġie biex jaddotta pure breed jew xi ħadd ġie biex jaddotta forsi anke kelb għami jew kelb b'problemi per eżempju. Aħna ma nagħmlux distinzjoni bejn l-ebda kelb, aħna l-klieb huma kollha klieb huma kollha sbieħ u għalina l-ebda kelb m'għandu valur iktar minn ieħor u mhux għalina l-ebda kelb m'għandu valur iktar minn ieħor huma kollha klieb bħal nies. Aħna kollha nies ħadd m'għandu valur iktar minn ieħor. Issa xejdulu, jekk ġiet familja, eżempju, li dejjem kellha German Shepherds u tħobb dik il-breed. Għal xi xina m'għandix nurija il-German Shepherds li għandi. U aħna ftakar li klip tagħna pure breed jewle ħajħorġu kollha msewwin. Jiġifieri il-klip minn għandna ħadd mhu ħajħodhom biex jagħmlhom u jagħmel il-fluss minnhom, jiġifieri dawn minn għandna pezz ħajjeħdhom, l-importanti li jisomuhom tajjeb. Eżatt, u di li kont qed tgħid int veru tagħmel sens li pereżempju hawn tant klip tibda tgħid għalfej ħanoqgħod nerġa' nagħmar biex nerġa' nġib iktar klip fid-dinja, fis-sens hawn ħafna illi.
fim du umbat special min daw u hemm ikun hemm minnhom illi wieħed forsi jgħidu għandek it-tfal żgħaru ma xtaqx forsi tieħu kelb xie ħafna jew da ikollok ikollkom li pereżempju naf kelb ta' sentej ta' tliet snin jew ikollna familji li jridu anzi adottaw kelb li huwa iktar anzjan, eżempju din ngħidu għax ikun trenjan. Okay, bless you. Palissa sfortunatament il-Mart hija tidur madwarna f'dawn iż-żminijiet. Jiġu familji li jkunu jridu jadottaw klieb li huma anzjani għandhom madwar 10 snin anke 11 sena jgħidu li daqs kemm huma kwiet dawn il-klieb. U veru, jiena sentejn ilu adottajt kelb li naħseb li kellu 8 snin 9 snin iċ-ċaki tiegħi. Imma kieku ngħidlek dan il-kelb kemm hu bravu, kemm hu kwiet, jiġifieri. Il-ġimil tijaj, billi tadotta hu jkun anzjan, fih, it-tajjeb tijaw u koll. Mbagħad jiġu familji oħrajn u koll li jkunu jagħmlu karità ma dak il-kelb. Eżempju, din is-sena ġi adottat kelb li huwa kompletament tagħmi u tittarah dan il-kelb, bagħtit li video l-owner tijaw tgħallem jitla' taraġġ waħdu. Veru bravo. Ġiviri għami u xorta d-dera l-post. Xorta d-dera l-post. Kella tiħu xsib, ħafna ġiviri ridet tal-mu għek, pero għalmetu laqas tinduna li ju għami, kikku ma nafx li ju għami, qasna n-nemmen li ju għami dal-kelb. Tiskanta, da bħal-nies u ġiviri meta jkunu qed jgħixu ġod kid-dar attwalment isiru jafu kollox bl-amment, bda tgħid kif jista' jkun anke ġieli meta tara. U nkomplu nagħmlu waqfa qasira issa u kollu mbagħad inkomplu b'waħda mill-diski favoriti ta' Rosalind u mbagħad bil-mod il-mod wasalna biex intemmu l-programm Kemm Inhobb. Fil-fatt, ma Rosalind għadni kif kont qed nitkellem fuq il-Facebook page li għandhom illi din minna meta jġibu r-ritratti jiġu adottati anke ħafna klieb għax dak li jkun ra r-ritratt ta' dan il-kelb partikolari. X'tgħidilna daqsxejn fuq il-page tal-Facebook, Rosalind? Aħna l-Facebook page ta' Association for Abandoned Animals nippruvaw minżomm huwa kemm jista' jkun attiva, kull min jiffollow jana u jagħmlilna shares ngħidlu big thank you għax biex saħħa tax-xer saħħom tgħix kemm jirnexxilna nkunu tar suċċess. Eżempju, dal-għodu għadni kif poġġejt papi ta' 4 xhur u l-lejla, sal-lejla diġa sibni la dar. Ġifiri jagħmel impatt kbira. Inżomm huwa updated, ġifiri mhux bħala homing, biss anke x'inhu jiġri, eżempju, fil-Christmas, fil-miliet, il-klieb għamilnilhom parti żgħar tal-miliet. Allura lin-nies qed nirhom iva l-klieb xajnilhom it-trits u l-bottijiet għal xi xlemsi kemm darba fis-sena. Allura in-nies ikodin jafu x'inhu jiġri was-santwarju xi klieb għandna available. U insomm, għal minn hu interessat ikun jaqisu volunteer bħalna. Fil-fatt li kont ħansaqsik ukoll, għandna ħafna nies li pereżempju jirtiraw ikollhom 60, 61 u naf ħafna x'għandi anke ħbib tiegħi li jibdew isibu ruħhom li jisom f'daqqa waħda filli kienu joħorġu għax-xogħol kuljum filli issa m'għandhom x'jagħmlu qed tifhem u xi minn daqqiet ikunu daqsxejn mitlufin ta' xi jistgħu jaqbdu jagħmlu. Speċjalment jekk għandna l xi ħadd li huwa iħobb l-annimali, speċjalment il-klieb, dik hija xi ħaġa li żgur jista' jagħmel. Eżatt jista' u ma bżonn ikunu bis-sanzjani għal kulħadd jiena jġuni ħafna volontiera u jgħidu li hawnhekk niġi biex ngħin l-annimali, però l-imħabba li tuhom hija enormi, ġifieri dawn it-tmenin kelb kulħadd irid ibusek, kulħadd irid iħobbok, l-annimali jitukel, l-annimali jekk tara il-ġimil tagħhom tirrealizza x'imħabba jafu jagħtu. Infatti kelb huwa naħseb wieħed mill-aktar annimali leali illi jista' jkollok u hemm ħafna umanità jista' ġo fih fis-sens jibku, jitfizdu, jekk jagħmlu xi ħaġa ħażina rhom jidħlu dembhom bejn saħajhom u jmorru ġo xi rokna, jifirħu ħafna u joċitaw ruħhom, iħobbu jiġru barra. Jifieri ovvjament għandek tip u tip għax hemm imbagħad dawk naqra iktar għaż-żenin u hekk, però li hija ċert hija żgur illi dawn
iridu l-imħabba. Jiena ġifiri għawwek għaw issa nixtieq insemmi wkoll il-ħija l-David Cordina illi huwa volontier u li jagħmel ħafna xogħol siewi mal-assoċjazzjoni tagħkom u li bis-saħħa tiegħu jiena wkoll tħallt iktar fiha l-vena u kemm il-darba jġib xi klieb xi kelb id-dar iżommu hemmhekk għal ftit ta' żmien u ġieli nidrawhom mbagħad ma jidilna issa sab home allura. Però ġifiri anka mir-ritratti li kien jieħu hekk kienet ukoll ta' suċċess il-ħaġa li wieħed ra kelb u effettivament oġbu u għal ħammur mhux bil-forsa xoġbu minn wiċċu, pereżempju anka inti qisek ġieli mill-wiċċ ta' kelb taqra l-karattru tiegħu. Taf x'ritt insaqsik. Daw il-klieb illi huma assoċjati sfortunatament tal-ġliet. Sewwa, jiena naħseb ninsab ċerta li ġieli ġibtu ġew għandkom xi annimal xi klieb illi kienu forsi jintużaw għall-ġliet u hekk. Biex dawn jittrawmu u ma nsawruhom għax daw ovvjament ikunu ġew mrawmin mod ieħor. What does it take? L-għal nismgħu l-ebda kelb illi huwa tal-ġliet. Jekk il-kelb sar irid jiġġieled għax xi ħadd qalmu irid jiġġieled. Dawn li huma tal-ġliet huma assoċjati mal-pitbulls, però mhumiex il-pitbulls biss li jistgħu jkunu jridu jiġġieldu, ġifieri ġikel għandna ċiwawa supudels iridu jiġġieldu ma' ċiwawa soħra. Aħna l-istejjer ta' dawn il-pitbulls ma nkunux nafu eżattament minn xi xaddew jew le, ġieli jitlu klieb ikunu wiċċhom imqattanejt. Ok, jista' jkun li dan il-kelb kienu jużaw ħal-ġliet. Qatt ma kelli problemi minnhom, jiġifieri ikunu klieb iwa illi ma klieb oħra qatt ma ħajkunu ħbieb ħafna, jiġifieri dun iħomjawhom b'attenzjoni ikbar. Però imsiken huma klieb normali, huma klieb illi sofrew li batew li xi ħaġa li nispera li qed tinqata' kompletament mill-pajjiż tagħna xi għax. Min għadu jġellet l-annimali u ma n-nis tal-mistħija u ma n-nis kattivin u ma n-nis xodur biex tamelek il-kelb. Kelb huwa kelb ġol karattru tiegħu irid dik l-imħabba, irid jgħix fil-paċi, ħallihom bi kwietom l-annimali iġġellidhomx. Ilna ma nismgħu minn dawn il-każijiet, però ċerta 100% li għadu maddejjin. U nisbħal dawn nixtieq li x'darba tilħaqhom jitalla għax hija xi ħaġa tal-mistħija kbira. Sfortunatament ġieli wkoll tisma' jew tara jiena ġifieri ġratli tfal, saħan sitra tfal. Il għaliex sfortunatament ikunu forsi raw lil missierhom li jmur jara dawn il-tip u daw ovvjament kif tara titrabba bl-eżempju jkaxkar sewwa, apparti klieb pereżempju misrid. Da għamlu mot illi għataw iva sfortunatament. Għadam kif nqabdu kas s-sena l-oħra illi daħlu ġifiri u kienu jġeldu s-srida u sabu għammont ta' German Shepherds, poveri animali. Jekk qed taħseb illi inti qed tkun raġel billi ġellet serdu jew kelb mintix. Tkun raġel, tkun persuna tajba jekk tipproteġi, jekk tħobb, mhux jekk iġġellet l-annimali. Jekk għandek id-dwejja murħu l-kura psikjatra li għandek bżonn, iġġellit x'annimali. Ekku, ekku. Rosalind, veru ħadd pjaċir illum nitkellem miegħek, illum l-ewwel darba li nisma' ismek ħafna minn David, però llum ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek u nixtieq illi qabel ma ngħaddu għal diska l-oħra li hija xelta tiegħek, xtaqt illi tina l-messaġġ tiegħek għal il-messaġġ tiegħek. Għal x'jista' issemmija li qegħdin jisimgħuna jagħmlu biex jagħmlu l-ħajja ta' dawn il-kreaturi iktar pjaċevoli. Dawn il-klieb ġibhom fil-familja tiegħek jekk inti taf tħobbhom u jekk tiżżomhom bħala membru tal-familja tiegħek, ħobbhom l-annimali tabbandunahomx u taħqarhomx. Nirringrazzjak ħafna u verament nissapportja ġifiri l-ħsieb ta' xi ħadd li jirnexxielu attwalment jaħdem sewwa, jaħdem kif bdejna ngħidu għal ftit tal-ħin fejn wieħed nistgħu ngħidulu x-xogħol tiegħu, però ħafna mill-ħin huwa l-passjoni tiegħu huwa ħafna ħin volontarju wkoll. U jalla jiżdiedu iktar nisbħalek u
għaw uħrajn u koll illi għamlu ħafna ġit jina mandiġ dubju ġifiri sadan it-tant jekk wieħed jixtieq illi jidħol fil-Facebook page għaltilna u koll il-Facebook page ċini u koll fuq il-website dana wieħed jista' jixxerja meta jkun hemm annimali għall-adozzjoni u anka jekk għandu ċans imur jgħin eċetera. Jina nirringrazzjak Rosalind. Thank you Marvic għax program bħal dan huwa leħen kbir għall-annimali. Ġifieri thank you għax dan huwa wkoll volontarjat tiegħek. U li nixtaqt huwa li nawgura l-issemmija kollha tal-programm Kemm Inhobb, nixtieqlkom il-festi t-tajba, wasalna biex intemmu din is-sena, nisperaw illi s-sena d-dieħla tkun sena mimlija ferħ, mimlija paċi u illi indaħlu iktar ġo qalbna is-sens ta' kemmu sabiħ li nejnu l-ħaddieħor, li nejnu l-ħutna bnedmin u koll l-ħutna l-kreaturi ta' erba' sajn. Grazzi, unselmilkom. L-aqmuna jittew min ġinġrin Għat-massibna il-bot min xwixin Nis biskont li min